Is-sħana b'temperaturi għoljin u xemx taql il-ġrieden f'dawn il-jiem mistennija tippersisti. Il-mewġa ta' sħana f'Ġunju kienet tisbuq din ta' bħalissa. Għal 12 jum konsekuttiv f'Ġunju, Malta esperjenzat l-itwal mewġa ta' sħana f'dawn l-aħħar 10 snin. Iżda qalb dawn it-temperaturi sajfin u għoljin, x'għandha differenti mewġa ta' sħana? It-tweġiba sibnija fl-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Heatwave hija meta il-temperatura tilħaq 5 gradi aktar minn norma għal 3 ijiem jew iktar. Fil-min tal-inqas irid ikollok 3 ijiem. Martina Gatt spjegat li mewġ ta' sħana huma normali, iżda mewġa matul Ġunju ħadidhom kemm xejn b'sorpriża. Fil-verità kull sena jkollna heatwaves, ta' ġifieri mhix xi ħaġa li maħniex qed nistennew. Però dis-sena iwa rajna waħda mill-itwal li ġiet anka f'Ġunju fejn is-soltu jisna nistennewhom aktar lejn Lulju u Awwissu. Lil Gatt saqsejnija wkoll dwar dawk il-fatturi li jwasslu għal mewġa ta' sħana. Ovvjament it-temperatura għolja hija waħda minnhom. U mbagħad għandek jekk eżempju jkollok riħ ħafif bħalma qed naraw bħalissa li jkun riħ varju bil-kemm jilħaq forza vera baxxa, ġeneralment tkun forza 2 jew l-iktar 3, li ovvjament ma ċċaqlaqx l-arja. U l-pressjoni għolja tibqa' staġnata fuqna kif qed naraw bħalissa dan l-aħħar. Brabta mat-temperaturi tat-temp, il-bassara qaltilna li t-temperaturi li jiġu ppubblikati kuljum fuq is-sit tal-Mittjar Malti huma temperaturi f'żoni dellija u mhux fix-xemx dirett. Temperaturi li noħorġu aħna jittieħdu fid-dell. U mbagħad magħhom nagħmlu dik li nsejħula li tinħass il-feels like. Dik ovvjament hija aktar relattiva ta' kif tħossha barra. Il-ġimgħa 30 ta' Lulju bdiet it-tieni mewġa għal dan is-sajf li mistennija ddum 6 ijiem. Ifhem kmieni biex tgħid, però ma neskludix il-fatt li konna xi oħra iva. Gatt temmet tgħidilna li bħalissa l-indiċi UV ilaħqu 11 u saħansitra 12. Dawn jirriflettu l-qawwa tax-xemx li ma raġġi huma ta' detriment qawwi għall bniedem.